Reazzjonijiet pożittivi għal proposti tal-Partit Nazzjonalista għal Għawdex, viżjoni banċar dak li l-aċċess bejn Malta u Għawdex ma jibqax sfida ta' kuljum għal ħajja tal-Għawċin. Dwar dawn il-proposti tkellimna ma' Joe Muscat, il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Għawċija tat-Turiżmu. Miżuri li aħna bħala assoċjazzjoni ilna matul dawn is-snin nippruvaw nippromovu u nipproġettaw biex jittieħdu on board. Fost dawn insemmu it-kabir tal-Port tal-Imġar, illum il-Port tal-Imġar sar żgħir għall-attività illi qiegħda tinħoloq fih iktar u iktar bl-introduzzjoni tal-fast ferry, kif ukoll anke iż-żewġ vapuri ġodda illi nixtiequ naraw li jkunu inklużi fil-flotta tal-GoZo Channel għaliex it-traffiku bejn Malta u Għawdex kull ma jmur qed dejjem jiżdied sena wara l-oħra. Kif ukoll il-proposta li aħna nixtiequ narawha li tiġi mwettqa kemm jista' jkun malajr, dik tal-konnettività din id-darba bl-ajru permezz ta' fixed wing operation bejn Malta u Għawdex. Għana f'din il-proposta naraw mhux biss sempliċement opportunità ta' konnettività differenti għandna permezz imma wkoll hija investiment u opportunità fil-qasam tal-avjazzjoni. Tkellimna wkoll ma' Daniel Borge, kap eżekuttiv tal-GoZo Business Chamber. Il-proposti li hemm msemmija hemm proposti li ovvja bħala naqblu magħhom speċjalment fejn jidħol it-tibdil taż-żewġ vapuri tal-GoZo Channel. Hemm proposti oħrajn li ovvjament irridu iktar ċarezza fuqhom fejn issemma li jkun hemm anki pont ieħor ta' skala fejn tidħol il-portijiet. Ovvjament aħna bħala Kamra dejjem favur kull tip li aħna nżidu l-konnettività. Issemmit ukoll learning li naħseb dak huwa bżonn u kif ara il-proġett tal-fast ferry. Kull tip ta' konnettività dejjem tgħin biex Għawdex imur għall-aħjar. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kellim għal Għawdex Chris Said, mid-deputat Joe Ellis u mill-kandidat tal-elezzjoni ġenerali Alex Borge, it-tnejn il-Partit Nazzjonalista nieda aktar proposti front diskussjoni fil-cluster dedikata l Għawdex. Dawn il-proposti huma ispirati mis-serjetà li dejjem ħadem biha l-Partit Nazzjonalista, proposti li fihom jinkludu l-bilanċ neċessarju bejn aċċessibilità eċċellenti u miżuri li huma sostenibbli u responsabbli. Gvern ġdid Nazzjonalista qed jipproponi li jkambar il-Port tal-Imġar biex dan ilaħħaq mal-bżonnijiet tal-passiġġieri. Il-pjan tal-port irid jinkludi wkoll aktar spazju għal parkeġġ. Proposti wkoll żewġ vapuri ġodda, wieħed għal passiġġieri u wieħed iddedikat għal merkanzija u b'hekk jiġi introdott servizz tal-merkanzija lejn il-port il-kbir. Il-Partit Nazzjonalista tikompli jinsisti li jsiru l-istudji kollha neċessarji dwar il-mina bejn Malta u Għawdex, kif ukoll konsultazzjoni mal-poplu Għawċi permezz ta' referendum dwar il-mina wara li jiġu pubblikati l-istudji u ssir konsultazzjoni wiesa'. Il-Partit Nazzjonalista se jikkunsidra anke servizzi bl-ajru bejn iż-żewġ gżejjer.